qed nitlob l-istat f'emerġenza f'din id-dar. Li l-gvern jintervjeni, li jidħol intervjeni l-gvern, idaħħal il-carers kif suppost għax dan id-dar sassir ċimiterju. Dikjarazzjoni xokkanti minn Mario Mifsud li għandu qraba tiegħu residenti fid-dar San Giuseppe fil-Fgura. Dar li fl-aħħar jiem kienet fuq fom kulħadd wara li ammont kbir ta' residenti li jgħixu fiha instabu pożittivi għal COVID. Mario Mifsud iddeskriva s-sitwazzjoni bħala waħda traġika għal dawn l-anzjani u qal li t-tmexxija ta' din id-dar kienet qed taħbi l-verità mill-qraba ta' dawn l-anzjani. Jidher li l-swab test qed isiru mill-carer stess u r-riżultati qed idumu ħafna biex joħorġu u qed jinżammu mistura mill-istess qraba. L-swabs kienu qed isiru mill-carers ta' mhux mis-saħħa, mill-carers tad-dar. Kienu qed isiru mill-carers tad-dar biex ir-riżultati jiġu hemmhekk u daw jiġu manipolati kif iridu. F'telefonata li Mario Mifsud kellu mas-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis, dan qal b'mod ċarutont li sa xahar ieħor kulħadd se jkun ħa dan il-virus. F'din it-telefonata, is-Sur Parnis qalli sa xahar ieħor plain and simple hekk qalili li sa xahar ieħor aħna kollha rridu nkunu ħadnija, qalli jien irid ikun ħatta, inti tkun ħatta u l-ġenituri tiegħek iridu jkunu ħadwa. Jiena ħallini bla klieb, għatlu xi ġifieri, kulħadd irid ikun ħadda. Għatlu taf x'inti tajt, għatlu taf li hawn min vulnerabbli. Fid-dawl ta' dan il-kumment illi jagħmel Silvio Parnis, Mario Mifsud iħoss illi l-gvern qed jaħdem għall-immunità tal-massa. Biex tagħmel herd immunity jista' jkollok il-casualties u da min se jkun flokalla u jażel li huma n-nies li ħajkunu bil-COVID jew jibqgħu taħta. Ħanibqa' ngħid li dan jekk qed isir il-herd immunity huwa qatt kriminali. Dak x'qed ngħid jiena. Issa ma nafx il-liġi xtajt jiena fajnejja dan huwa kriminali. Skont dak li qed jingħad jidher dawn l-anzjani pożittivi tħallew f'din id-dar mingħajr ma ntbagħtu l-isptar. Jiena nħoss li daw in-nies tant mhumiex jagħtu każ qed iħalluhom hemm jidrilkom intom li dar li hija attrezzata għall-anzjani mhix attrezzata biex tilqa' nies morda u bil-COVID, dawk in-nies kellhom jitneħħew kollha minn hemm u għandhom u jitwoġġew ġosptar b'tobba magħhom, b'nurses magħhom. It-tħassib ta' dan ir-raġel jingħaqad ma' tħassib ta' diversi persuni oħra li għandhom iqraba tagħhom residenti f'din id-dar tal-anzjani u li qed jinżammu f'lama dwar dak kollu li qed jiġri lil eżiż tagħhom.